Pajjiżna għandu jkollu bajjiet legali għan-nudisti. Almenu hekk qed jisħaq Pressure Group ġdid illi permezz ta' paġna fuq Facebook qed ifittex l-appoġġ ta' nies interessati f'dan it-tip ta' qawm. Il-grupp bl-isem Legalized Nudist Beaches and Topless Spotting in Malta qed jipproponi pjan biex persuni nudisti jkollhom id-dritt li jgħumu bla ħwejjeġ f'ambjent li jilqagħhom. Il-grupp jemmen illi peress li l-pajjiżi Mediterranji kollha jikkompetu għas-suq tat-turisti nudisti, Malta wkoll għandha tistabbilixxi ruħha bħala kompetitur f'dan il-qasam. Allura fejn eżatt qed jipproponi li jkun hawn dawn il-bajjiet? Kollox huma 6 il-postijiet individwati: il-bajja tar-Rivjera, il-Ġnejna, żewġ bajjiet ġodda li jistgħu jsiru f'Baħar iċ-Ċaq u żewġ bajjiet ġodda f'Kemmuna. U jekk intawċi, le, m'hemm l-ebda proposta għal bajja ta' dan it-tip f'Għawdex. Interessanti il-fatt li l-istess paġna fuq Facebook tirreferi għal weda ta' Joseph Muscat illi l-Gvern Laburista mhux se jżomm lura milli jiddefendi id-drittijiet ta' minorità.